Illum se nkunu qed niddiskutu s-suġġett tal-LGBTIQ+ imma minn perspettiva differenti. Persuna li llum sirt qrib tagħha Davide Cini tkellem miegħi ftit ta' żmien ilu fuq l-aħbarijiet dwar it-telfa ta' ħabib li kellu l-Ingilterra li kien żeffin popolari ħafna fl-Ingilterra fuq l-istazzjonijiet Ingliżi, però sfortunatament dan il-ħabib tiegħu kien temm ħajtu. U kien minn hemm li Davide beda b'dan il-vjaġġ biex permezz ta' NGO li waqqaf flimkien ma' nies oħra jagħtu servizz. Liema NGO jixtieq li jġibha wkoll f'Malta. Davide, nirringrazzjak illi ġejta umana, dek ġej minn Londra, inti biex insibek ovvjament irid ikun dak nieħu dak iċ-ċans. Grazzi li ġejt, kif inti? Tajjeb, qed nieħu gost nerġa' narak, grazzi tal-istedina. Tajjeb, naqra xemx Maltija dejjem ġalik. Inti Malta u għawdi xaxin tawċi propja dejjem iżommhom u ġorrok f'qalbek. Mela, nibdew bl-istorja ta' Robin u xek. Sfortunatament, Robin li kien ħabib tal-qalb tiegħek, nispjegaw minnu min kien Robin? Robin kien żeffin famuż fuq il-programm Strictly Come Dancing, naħseb hawnhekk għaw verżjonijiet simili Dancing with the Stars. Kien żifen ma' diversi nies famużi, fosthom Patsy Kensit, Debra Meaden ta' Dragon's Den u Lisa Riley u anka Anita Dobson, il-mara ta' Brian May tal-Queen. Kien famuż ħafna fil-programm, kien wieħed mill-favoriti. Ovvjament dan kellu injury waqt ix-show u ma ġeddulux il-kuntratt. Hemmhekk Robin is-saħħa mentali tiegħu qabdet it-triq tan-niżla. Inti kont indunajt jew le li kien marlura, kien jgħidlek illi kien qed iħossu ħażin? Robin fil-bidu ma kienx xi ħadd li jifhem xi tfisser ansjetà u depression, kienet xi ħaġa li kienet familjari għalija, imma għal Robin ma kienx daqstant. Wara li ġad din is-sitwazzjoni u ħajtu nqalbet ta' taħt fuq, dan kif ħabba l-injury kien beda jbati biex isib xogħol, kien żeffien, ovvjament, allura kellu jieħu gebs kbar in between, u hemmhekk beda jitlef lilu nnifsu, ħanejdu hekk. Imbagħad minn hemm beda l-istragu ma' s-saħħa mentali tiegħu. U kont qed tgħidli li meta sirt taf bl-aħbar illi m'għadux magħna, dik kienet mument li kienet trauma kbira għalik. Sorry, għad nisallum xin niftakar f'dak il-moment, niġi naqra emozjonat. Kien għaddej minn żmien diffiċli, maħna bħala ħbieb u anka membri tal-oħtu li għad nisallum close tagħha. Konna qed nieħdu ħsiebu, kien qed immur it-terapija, kien għadu kif mar cruise bħala żeffien jagħmel ix-show is-South Africa u kien qed iċempil qed iħossni ħafna aħjar. Imma kif ġi lura Londra ma kienx l-istess. Jisu ħassu li laħħieġ lura ħajġiġu dawk id-dwejjaq li kien qed ibati ħafna bihom. Alla volja kien dak iż-żmien beda it-terapija u il-medication, imma dawk iridu żmien biex jibdew jaħdmu. X'in sirt naf ma rridx nemmen, għal-bidu riġettajta il-news li ma. Kont in denial. Ija. Li hija waħda mill-istadji ta' meta titlef il-xi ħadd li ma tkunx trid temmen li vera ġrat. Imma ovvjament l-għadda kienet fuq il-gazzetti kollha jiġifieri fuq l-aħbarijiet tal-BBC li dan m'għadux. Għażgurx u kien persuna popolari ħafna. Davide, però minn dakinhar inti għalkemm aħbar traġika ħafna, u mbagħad mxejt għal pass pożittiv irrid ngħid. Spjega li din ix-xogħol li tagħmel f'din l-NGO. Ovvjament, jien l-aħħar ħaġa li rrid li Robin jintnesa. Allura il-mod tiegħi kif inżomm il-memorja tiegħu ħajja kienet illi kelli ħabibi li lonċja din l-NGO jisimha You Are Loved. Mark Svensson illi huwa għandu degree in psychology qed jagħmel masters ukoll oħra jiġifieri kif jiddilja ma' dawn is-sitwazzjonijiet. U għatlu irrid inkun involut u irrid forsi nkun parti minn sistema illi nies li kienu fis-sitwazzjoni ta' Robin ma jsibux ma jiġux f'punt fejn jaħsbu l-aħjar triq
hija dik li ttemm ħajtek. Sewwa, din l-NGO You Are Loved, issa kemm ilha mwaqfa u kemm ilha mwaqfa? Ilha kważi mwaqfa sentejn. Ilha sentejn u x'servizzi toffru? Issa, You Are Loved għandna żewġ tipi ta' servizzi. L-ewwel wieħed huwa connectivity u community. Fejn inlaqqgħu in-nies mhux inlaqqgħuhom direttament, aħna għandna direttorju li semmejnieh għal Robin, Ask Bobby. Dan jaħdem b'użu ta' intelligenza artifiċjali fejn int tħossok isik kemm xejn qed titkellem ma' xi ħadd u jsiblek servizzi u community services li jeżistu fl-area fejn tkun tgħix. Jistgħu jkunu hikes ta' gruppi LGBTQ, jistgħu jkunu karaoke nights, hemm ħafna servizzi differenti. Imbagħad hemm il-lat ieħor, is-support. Meta xi ħadd jasal f'punt f'ħajtu fejn inħoss li intilef u għandu bżonn support, hemmhekk għandna l-istess servizz jista' jqabbdek ma' servizzi fil-viċin li jistgħu jgħidulek jgħinuk biex tiddilja ma' tip ta' problema. Tista' tkun droga, tista' tkun alkohol, tista' tkun loneliness, hemm ħafna affarijiet li jaffettwaw dak. Huma immirati imma l-komunità LGBTIQ+. Fil-fatt inti kont ukoll referejtni għal stħarriġ illi kien sar l-Ingilterra fejn persuni li huma tal-komunità huma aktar vulnerabbli u suscettibbli li jtemmu ħajjithom. Dik ukoll hija xi ħaġa li hija xokkanti u xek. Fil-fatt saret survey ta' National Statistics Office ħarġet f'Jannar u id-data kienet allarmanti jiġifieri. Għal kull persuna straight imutu 2 gays b'suwiċidju u bid-drogi għal kull persuna straight 3 imutu misuse ta' drogi u overdose. Dak huma data allarmanti jiġifieri u għalhekk kif taqbad tajt ġitna aktar il-ħtieġa li nagħmlu xi ħaġa u nagħmlu differenti. U qegħdin jiġu nies għas-servizz għax barra dak is-servizz ta' Ask Bobby għandkom is-servizzi wkoll terapeutiċi. Għandna bereavement services, dawn huma servizzi li dan is-servizz użajtu jien stess meta mit Robin. Għandna terapisti imħarġin fuq meta imutlek xi ħadd u nagħmlu group sessions online u in person fejn xi ħadd li forsi tilef ħabib jew partner jew anke membru tal-familja li kien gay u ma jixtiequ jitkellmu fuq ma' nies oħrajn li għaddew mill-istess esperjenza jistgħu jiltaqgħu. Tgħidli għalfejn hemm bżonn servizz ta' dan it-tip. Xi kultant mhux faċli tmur dawn il-gruppi ma' nies illi ma jgħixu t-tip ta' ħajja li ngħixu aħna u diffiċli tiftaħ qalbek u titkellem u kenna ħafna nies li ġew għaluna grazzi kemm għamlitilhom differenza li kienu f'ambjent fejn setgħu jitkellmu b'mod apert u fejn ma ħassewhomx li qed jiġu ġġudikati għax ġej minn dinja differenti. U tul dan il-vjaġġ ta' sentejn, x'tallimt minna din l-NGO You Are Loved, ġifieri bħala forsi minn nies stess li ġew jitolbukom l-għajnuna? Marja, mhux faċli ħankun sinċir. Kun taħdem f'dan il-qasam, sfortunatament, tara ħafna nies ibatu, nies għadhom sfortunatament iħalluna b'mod ta' suicidju jew drug overdose. X'tallimt illi kien hemm nies li għamiltilhom differenza, għamilnielhom differenza u nixtieq nibqa' nagħmel. Kien kun naf li salvajt anke persuna waħda tru dan ix-xogħol li qed nagħmel li by the way ma nitħallsux għandna voluntiera, inkun ferħan. Nkun ferħan li għamil xi ħaġa biex inżomm. U l-aħħar li tkellimna inti għat li tixtieq ħafna li l-għaqda l-NGO You Are Loved tifrex ukoll is-servizzi tagħha f'Malta. X'tixtieq li jsir eżattament u x'inhu l-ħsieb tiegħek? Mill-aħħar li tkellemna fil-fatt għamilt ħafna riċerka fuq id-data ta' Malta, l-istrateġija tal-gvern fejn jidħlu l-LGBT community. You Are Loved Malta tkun differenti minn ta' Londra, imma qed nipprova nsib mod kif nista' forsi llum jew għadak niġi lura ngħix Malta għax issa Londra 20 sena, nixtieq niġi u nsib mod kif nifresh fera oħra ta' din l-NGO Malta biex ngħid il-komunità tagħna. Kif wasalna fit-tmiem din l-intervista xtaqt li tagħmel messaġġ qasira għal dawk illi forsi bħalissa huma parti mill-komunità LGBTIQ+,
Plus u li huma qed iħossu momenti ta' dlam, momenti vulnerabbli, forsi inti li għaddejt minn ċertu dlam ukoll, messaġġ ta' kuraġġ minn għandek. Tkellmu man-nies, toqgħodux iżommux dak lu ġieħ ġo fikom. Jista' jkun ħabib li tafda, jista' jkun membru tal-familja, imma jekk għandhom aċċess għal therapy jew psychologist, please morru u kellmuhom. Dawk qegħdin hemm biex jenukom. Davide Cini, grazzi ħafna. Davide huwa parti mill-NGO You Are Loved fl-Ingilterra. Grazzi li segwejtuna.